F'temp xitwi u kiesaħ Pjazza Kastilja laqgħet flimkien l-ogħla awtoritajiet tal-pajjiż għall-avveniment annwali miliet flimkien. Il-President Mirjam Spiteri de Bono irreferit għal żewġ anniversarji ċelebrati din is-sena, is-60 sena tal-Indipendenza u l-50 sena Repubblika, biex qalet li meta seħħew dawn il-ġrajiet il-poplu Malti kien maqut u li llum għatem laqda fostna anke jekk karfet li l-affarijiet dejjem jistgħu jkunu aħjar. Qalet li dan is-sens ta' għaqda jinħassu wkoll meta l-poplu jingħaqad biex jgħin fejn ikun hemm id-tbatija u l-bżonn. Esprimit ruħa konvinta li jekk se jerġa' jiġri din is-sena fl-Istrina. Dr. Spiteri de Bono qalet li f'Malta llum hawn xogħol għal kulħadd u l-pajjiż qiegħed jilqal minn qed ifittex ħajja aħjar. F'dan l-isfond il-President qalet li għalhekk temmen li kulħadd jista' jwarrab xi ħaġa għal min għandu bżonn. Il-Prim Ministru Robert Abela refera l-inizjattiva Rigal b'imħabba li qal tiġbor fiha l-valuri li bihom u għamoni il-poplu Malti. Qal li l-imħabba ta' eluf ta' familji ġiet immanifestata fl-aħħar jiem fir-rigali li se jgawduhom ħafna tfal. Dr. Abela qal dan il-poplu għandu ħafna aktar x'jaqdu milli jifirdu wara l-fehma li għandna dover li nsaħħu l-valur tal-familja bħala l-post li jġib tant ferħ fosthom għall-uliet. Refera għal popli li fil-mument mhumiex igawdu l-aktar jed bażiku il-paċi u wara t-tama li l-2025 tista' tkun il-bidu tan-normalità lejn il-paċi li qal ma tinkisibx b'aktar armamenti imma madwar il-mejda bid-dialogu u d-diplomazija. Semma f'dan ir-rigward l-isforzi ta' Malta kemm bħala membru fl-aħħar sentejn tal-Kunsill tas-Sigurtà tan-Nazzjonijiet Magħquda u fl-aħħar sena bil-Presidenza tal-OSCE. It-tema tal-paċi kienet ċentrali fid-diskors tal-Speaker Anġlu Farrugia, sejjaħ bħala kiefer ħafna li fil-waqt li aħna qegħdin niċċelebraw il-miliet għandna dak kollu maddej madwarna f'pajjiżi bħall-Ukrajna, il-Libanu u s-Sudan. Dr. Farrugia appella biex il-Maltin jaħdmu aktar għal paċi madwarna. L-Arċisqof Charles Cicluna silet il-messaġġ tiegħu mitħabbira tal-Anġlu lir-Rajja u paċi fl-art li l-bnedmin tarida tajba. Awgura li l-miliet isibna nħennu għalina nfusna għal xulxin u li nilqgħu minn Alla d-don tal-ħniena u l-paċi tiegħu. Semma wkoll is-sena ġubilari li ser tibda lejlet il-miliet li ser tkun iddedikata lit-tama u li qal għandha tkun festa kbira ta' ħniena. Il-kap tal-Oppożizzjoni Bernard Grech qal li dan huwa żmien fejn il-Maltin u l-Awċin jingħaqdu biex mhux biss jiċċelebraw il-miliet u s-sena ġdida, imma biex ikomplu jsostnu dawk il-valuri li jsostnuhom ewlenin fosthom is-solidarjetà li tieqaf ma' minnu fil-bżonn. Żied jgħid li dan jista' jsir b'ġesti differenti bħal bloti ta' flus u ħin u li turi li għalik il-persuna l-oħra għandha valur. Dr. Grech awgura li fil-ġranet tal-miliet u lilin il-poplu Malti jkompli jipprattika l-valuri li għamluh poplu speċjali u n-nies juru bil-fatti li qegħdin hemm għal xulxin.